Il-Prim Ministru Robert Abela jinsab fi Brussell hekk kif qed jattendi għal summits tal-Kunsill Ewropew. Tema prinċipali li qed tiddomina fl-aġenda tas-27 mexxej Ewropew hemm l-għażla tal-ogħla karigi tal-Unjoni Ewropea għal 5 snin li ġejjin li huma r-ruoli tal-President tal-Kummissjoni Ewropea, il-President tal-Kunsill Ewropew u rappreżentant għoli tal-Unjoni għal politika ta' sigurtà. Dwar dan is-suġġett il-mexxejja Ewropej iltaqgħu fi Brussell il-ġimgħa l-oħra biex jibdew jiddiskutu is-suġġett iżda eventwalment ma kien hemm l-ebda qbil bejniethom. Rapporti fil-medja internazzjonali qalu kif l-aħħar jiem kien qbil bejn negozjaturi ta' pajjiżi differenti biex il-President tal-Kummissjoni Ewropea terġa' tkun Ursula von der Leyen, l-eks Prim Ministru Portugiż Antonio Costa jilħaq President tal-Kunsill Ewropew waqt li l-Prim Ministru tal-Estonja Kaja Kallas tkun ir-rappreżentant qoli tal-Unjoni Ewropea. Minkejja dan il-qbil il-Prim Ministru Taljana Giorgia Meloni qalet li ma taqbilx ma dan il-ftehim hekk kif sostniet li dan ma jirrappreżentax dak li qalu iċ-ċittadini fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew aktar kmieni dan ix-xahar. Għal dan is-summit attenda wkoll il-President Ukren Volodymyr Zelensky fl-istess ġimgħa li l-Unjoni Ewropea fetħet b'mod formali in-negozjati għas-sħubija tal-Ukrajna fl-Unjoni Ewropea. F'dan is-summit il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen u l-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel iffirmaw ftehim ta' sigurtà mal-Ukrajna. Dan ifisser li l-Unjoni Ewropea se tforni l-armamenti, se tappoġġja taħriġ militari u fondi biex l-Ukrajna tiddefendi lilha nnifisha fil-gwerra li bdiet sentejn ilu. Rapporti fil-medja internazzjonali qalu l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen sostniet li l-Unjoni Ewropea trid tinvesti sew fid-difiża fid-deċenju li ġej. Dwar dan il-punt pajjiżna permezz tal-Prim Ministru Robert Abela dejjem kien ċar biex ftehim bħal dan jirrispetta n-newtralità ta' pajjiżna. Malta tagħti l-appoġġ sħiħ umanitarju waqt li dejjem ikkundannat l-invażjoni Russa fl-Ukrajna. Dan fil-waqt li dejjem waslet il-messaġġ tal-paċi kemm fl-Ukrajna kif ukoll fil-Lvant Nofsani. Qabel dan is-summit tal-Kunsill Ewropew, il-Prim Ministru Robert Abela attenda wkoll għall-laqgħa tal-Partit Soċjalista Ewropew li wkoll saret fi Brussell. Hawnhekk Dr. Abela sostna li l-mexxejja Ewropej iridu jindirizzaw il-prijoritajiet taċ-ċittadini u l-aspirazzjonijiet tagħhom.